iva komdu fil-Partit Laburista u beħsieb ninkompli naħdem ma' sħabi sabiex inkomplu niksbu riżultat tal-pajjiżna. Ġibi komdu l-għedem Keach Kembri u Konrad Mizzi, komdu. Skużani? Għandhom juriz Keach Kembri u Konrad Mizzi. Naħseb bħalissa l-iktar ħaġa importanti hija dejjem illi nħallu l-awtoritajiet ta' pajjiżna, l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jaħdmu b'mod għaqli, mod soren, skużawni s-sbatuħ. U l-iktar ħaġa importanti li inħallu dawk l-awtoritajiet u l-istituzzjoni jaħdmu b'mod seren. L-iktar ħaġa li importanti f'da żmien hija s-serenità u l-kalma. Hemm min qed jagħmel ix-xogħol tiegħu, ejjew naħdmu u nirsistu u nibqgħu naraw li min qed jagħmel xogħlu tinsewx li f'dal-pajjiż inna snin ngħidu li hawnhekk m'hawnx ir-rule of law, li hawnhekk għandek awtoritajiet mhumiex jieħdu passi, kif bdejna naraw ir-riżultati, l-ewwel riżultati, ix-xogħol irid isir kif qed ngħidlek. L-awtoritajiet inħalluhom jaħdmu b'mod seren.